Loti tad-dem huwa qatt ta' solidarjetà, kull min jagħti d-dem jagħmel dan bi prinċipju ta' altruiżmu u karità lejn ħaddieħor. Kull wieħed waħda minna għandna nagħmlu kull sforz possibbli tul is-sena kollha ħalli dejjem ikun hawn ir-riserva adekwata ta' dem u l-prodotti l-oħrajn li joħorġu minnu. One News żar iċ-ċentru għall-loti tad-dem fi Gwarda Manġa fejn rajna l-ħidma li ssir ta' kuljum favur il-pazjent li ċertament jekk ikollu bżonn id-dem ma jistax jistenna. Iltqajna ma' Brian Camilleri li llum inserta kienet jagħti l-40 qotja tiegħu tad-dem u spjegalna li 15-il sena ilu minkejja li kien jibża mill-labra għamel il-kuraġġ u tad-dem għall-ewwel darba. Nagħti kuraġġ il dawk li jħossuhom jibżaw, jiena wieħed minn dawk li kont nibża ħafna, speċjalment mill-labra, imma meta nara nikkonsidra dawk il-persuni li tant għandhom dan bżonn id-dem, ninsa li l-nifsi, allura nagħmel kuraġġ ħafna sabiex jiena kun nista' ngħinhom kif nista'. Sa dan it-tant esperjenza li għaddit minna meta kienet iżgħar ħeġġet lill-kantanta Fiona Kawki biex tibda tagħti id-dem. Jiena lija hija xi ħaġa importanti ħafna li tagħti id-dem. Il-mamma tiegħi fin-1992 għamlet mastektomi kellha bżonn id-dem, kieku ma kienx hemm minni tiegħha id-dem mhix qiegħda ma nagħlu. Għalija dik hija sforz biżżejjed biex iġġalni nagħti id-dem. L-Isqof Awżiljarju Monsignor Joseph Gallia Kurmi li jagħti d-dem b'mod regolari għadda messaġġ ta' kuraġġ. Il-motto tiegħu nozzu il-ħajja bl-imħabba, għalhekk inħeġġeġ ħafna li kull min jista' biex jagħti d-dem, meta tagħti d-dem inti qed tgħin il-ħaddieħor jgħix, qed toss il-ħajja bl-imħabba. Fl-okkażjoni tal-14 ta' Ġunju li huwa l-jum dinji tad-donaturi tad-dem, tkellimna mad-direttur għas-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-dem Monique De Battista li l-kumment tagħha kien wieħed ta' gratitudni. Saxtana dejjem jibqa' l-istess, dejjem nappellaw biex in-nies jersqu lejna biex jagħtu d-dem. Però min-naħa l-oħra qed niċċelebraw il-ġimgħa il-jum dinji tal-donaturi u hija xi ħaġa sabiħa nuru rikonoxximent għal dak kollha li kienu għadhom u jibqgħu jagħtu b'mod regolari.